Konferma illi mem ebda evidenza li torbot li żewġ ex uffiċjali ta' Progress Press attwalment akkużati fuq frodi u ħasil ta' flus ma' xi commissions jew irregolaritajiet finanzjarji. Dikjarat dan il-Maġistrat Natasha Galea Xiberras fejn il-qorti spjegat li l-ex direttur maniġerjali Michel Rizzo u l-ex kontrollur finanzjarju Claude Licari dejjem aġixxew fil-kapaċità tagħhom bħala uffiċjali tal-kumpanija meta ffirmaw id-dokumenti li jorbtuhom mal-allegat frodi li rriżultaw minn applikazzjoni ta' finanzjament preżentata lil Malta Enterprise fl-2013. Wara s-sottomissjonijiet tal-avukat il-ġimgħa li għaddiet u wara valutazzjoni nominali tal-evidenza imresqa s'issa mill-prosekuzzjoni, il-Maġistrat Natasha Galea Xiberras ikkonkludiet li filwaqt li Rizzo ma kellu l-ebda każ li jwieġeb fil-kapaċità personali tiegħu Licari kellu każ li jwieġeb biss bħala accountant. Para minn hekk l-akkużi jaqgħu lilin mill-kompetenza tal-qorti tal-maġistrati u fi kwalunkwe każ l-evidenza mresqa s'issa kienet biżżejjed biex jibqgħu jittieħdu passi kontra Progress Press. Fid-dawl ta' dawn il-kunsiderazzjonijiet il-qorti konkludiet id-digriet tagħha billi dikjarat li Rizzo ma kellux każ li jwieġeb fil-kapaċità personali u Licari kellu biss iwieġeb b'mod limitat brabta mal-professjoni tiegħu. Il-każ se jkompli f'Lulju. L-avukat Joe Giglio der għal Rizzo filwaqt li l-avukat Roberto Montalto der għal Licari.